Min din il-ġimgħa l-Gvern se jibda jipprovdi mediċina oħra għal pazjenti morda bil-kanċer. Din id-darba dik maħsuba għall-anzjani bil-lukimja illi ma jkunux jistgħu jieħdu ebda trattamenti ieħor għall kundizzjoni tagħhom. Din ir-raba mediċina li l-Gvern żied fil-formularju tiegħu f'dawn l-aħħar xhur. Il-mediċina bl-isem Azakitidin se tingħata bla ħlas lill-pazjenti kollha bħala parti mill-impenn tal-Gvern li jpoġġi fis-servizz tas-saħħa pubblika mediċini għal pazjenti tal-kanċer illi jiswew ammonti kbar ta' flus. Meta ħabbar dan l-iżvilupp il-Ministru għas-Saħħa u Deputat Prim Ministru r-Gvern innota kif għal dan il-għan il-Gvern investa 3 miljun euro fil-budget ta' din is-sena. Wieħed mill-vantaġġi ta' din il-mediċina hu li tista' tkun provduta fl-outpatients tal-isptar u bis-saħħatek ser ikun hemm inqas nies li jkollhom jiddaħħlu l-isptar. Permezz tagħha jonqos ukoll il-bżonn ta' trasfużjoni ta' demm. Intant, l-ewwel mediċina li ġiet introdotta għal pazjenti bil-kanċer din is-sena kienet dik li tiġġieled il-kanċer tas-sider, frixa, stonku u fwied. S'issa kienu madwar 100 pazjenti li għamlu użu minn din il-mediċina bla ħlas. Ġiet introdotta wkoll mediċina kontra l-kanċer fil-bużieqa tal-awrina fejn stmat li minn din it-tip ta' mediċina ser jibbenefikaw madwar 300 pazjent fis-sena. Il-Gvern introduċa wkoll il-mediċina għall-kanċer fil-prostata u stmat li minn din il-mediċina ser jagħmlu użu minnha 50 pazjent fis-sena. Il-Ministru tas-Saħħa r-Gvern qal li permezz ta' dawn it-tip ta' mediċini, il-Gvern ser ikun qed jagħti tama ġdida u aktar dinjità lill-pazjenti tal-kanċer.